Sudanis ta' 30 sena li jgħix iż-żejtun tressaq il-qorti brabta mal-ġida li seħħet f'San Ġiljan lejliet l-ewwel tas-sena fejn ġie mixri li kkawża ġrieħi barma li taqtaw bil-ponta lil wieħed mill-aggressuri. Huwa ġie mixri wkoll li kiser il-paċi pubblika bis-Sudanis qed iwieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Waqt il-seduta ġie spjegat mill-imputatu għall-persuna li dder filmat jingħat diversi daqqiet ta' sieq f'rasu minn tal-anqas 5 tirġiel f'San Ġiljan bi 2 minnhom konfermati li huma bouncers. L-allegat vittma kien il-bouncer Albaniż ta' 21 sena li tressaq il-qorti brabta ma' dan il-każ il-ħamis li għadda. Bouncer ieħor tressaq il-qorti brabta ma' dan il-każ il-ġimgħa li għadda biż-żewġ bouncers jinżammu arrestati. Matul din il-ġimgħa persuna li rad din il-ġlieda ppubblikat filmat fuq il-midja soċjali bl-istorja li seħħet f'San Ġiljan tiddomina l-aħbarijiet. Imbagħad is-sit Love in Malta ppubblika filmat ieħor li nġibet mumenti qabel din il-ġlieda fejn is-Sudanis talab l-għajnuna tal-pulizija li kienu preżenti għal-iskontu ġie aggredit. Wara li l-pulizija irrifjutat li tagħti l-għajnuna, is-Sudanis maru konfronta il-bouncers fejn allegatament waddab fl-ixkun tal-ħġieġ. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest fil-waqt li spjegat li l-akkużat huwa vittma li ġie msawwad brutalment wara li ma tħallix jidħol fi stabbiliment. Dan apparti li f'wieħed mill-filmati l-imputat kien diġà ġarrab xi ġrieħi u kien għalhekk li der iwaddab fl-ixkun bilan li jiddefendi lilu innifsu. Wara is-seduta il-Maġistrat Jana Mikallef Safraġ żammet li s-Sudanis arrestat. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispettur Brian Xwireb, l-Avukat Roberta Bonello bderet għall-akkużat fil-waqt li l-avukati Shazuga Znavi u Jessica Formosa bderu parte ċivile.